Għax jemmel li żgħażagħ mhumiex biss il-futur iżda wkoll il-preżent, il-Partit Nazzjonalista qed jisma' u jinkludi l-idejat tagħhom biex jara li l-politika tinbena aktar biż-żgħażagħ fiċ-ċentru tagħha. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg waqt laqgħa ma' rappreżentanti mill-ferat Team Start u l-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista fil-bidu ta' proċess ta' konsultazzjoni biex jitfassal programm elettorali speċifikament taż-żgħażagħ. Rridu illi konna parti mill-programm elettorali li tkun ikkonċentrata fuq il-ħtiġijiet taż-żgħażagħ Maltin u Mawċin għaliex irriduhom ikomplu jimxu l-qudiem u rriduhom ikomplu jirnexxu bil-ħiliet tagħhom. Mhux billi l-gvern ikun kontinwament jipprova jikkontrollhom jew kelli jipprova jagħtihom il-ħuta imma rriduhom li jaqbdu l-qasba u huma jkunu jistgħu jieħdu f'idejhom ir-riedni tal-futur tagħhom. Bernard Grieg qal li sa mill-ewwel jum għażel li jagħti aktar spazju lil kull min irid tkun parti mill-politika tal-partit u hekk se jibqa' jagħmel. Dan għax għalih meta wieħed jemmen li jista' jagħmel il-ġid fil-verità jkun beda l-proċess biex il-ġid jitwettaq. Minnaħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech, responsabbli wkoll mill-implementazzjoni tal-programm elettorali, qal li l-partit jirrikonoxxi li jrid jinbena aktar fuq il-proposti u l-idejat taż-żgħażagħ. Dan kif żvela li l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista se jkun qed jaħseb f'diversi faxex tas-soċjetà, mhux banqas bi proposti għall-adolescenti u żgħażagħ kif rifless ukoll fil-ħidma taż-żewġ verat. Claudio Grech appella biex il-membri ta' Team Start u tal-MZPN jaraw li la darba jkunu finalizzati il-proposti tal-partit ikunu spjegati aktar fost dawk li jkunu mirati għal-jom. Ix-xogħol li ġejjin ser ikunu karatterizzati mill-involviment mhux biss taż-żgħażagħ li huma midħla tal-Partit Nazzjonalista, però taż-żgħażagħ b'mod ġenerali fil-pajjiż sabiex il-programm elettorali jkun verament riflessjoni ta' dak li għandha bżonn is-soċjetà Maltija. Anke l-kellim tal-Partit Nazzjonalista żgħażagħ Karl Guder enfasizza kif għall-partit iż-żgħażagħ jibqgħu kruċjali fit-twettiq tal-politika. Għal daqssantu qal li hu importanti li l-politika tinbena b'tali mod li pajjiżna ikun aħjar għaż-żgħażagħ tagħna. Kompla li jkun inutli għal-politiku jekk jaħseb li jaf aktar miż-żgħażagħ għax l-aħjar politika ssir man-nies biex din tinbena pass pass ma' kull Malti u Awċi. Jekk nibnu politika biex ikonna pajjiż aħjar għaż-żgħażagħ tagħna jfisser li qed nibnu politika biex ikonna pajjiż aħjar għalina lkoll. U allura huwa kruċjali li meta nibnu politika tagħna qed nibnuha dejjem biż-żgħażagħ moħħna imma magħhom. Min-naħa tagħhom Joseph Grech u Yves Borg Bonello, il-Presidenti tal-MZPN u Team Start rispettivament, spjegaw mal-kap tal-Partit Nazzjonalista l-ħidma li qed iwettqu biex iżommu kuntatt maż-żgħażagħ individwali u anke mal-għaqdiet li jirrappreżentawhom. U ma qalu wkoll li se jaraw li l-partit jerġa' jkun id-dar naturali għaż-żgħażagħ kollha Maltin u Awċin. Huwa l-obbligu tagħna bħala Partit Nazzjonalista, bħala Moviment taż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista li naraw li l-aspirazzjonijiet kollha taż-żgħażagħ ikunu parti mill-qafas tal-programm elettorali tal-programm tal-Partit Nazzjonalista jekk ikun elett fil-gvern. Rridu nkunu aħna żgħażagħ li nrisqu li żgħażagħ oħra, nisimgħu l-idejat tagħhom u nimplementawhom u nuruhom li aħna mhux biss il-bibien miftuħin imma lesti biex jiġu ġewwana. Joseph Grech u Yves Borg Bonello qalu li l-ferat li jmexxu japprezzaw l-impenn li għall-Partit Nazzjonalista iż-żgħażagħ mhumiex biss ornament iżda parti essenzjali mill-politika tal-partit.